It-28 ta' Jannar jimmarka l-bidu ta' servizz komplut tal-IVF mill-Isptar Mater Dei. Fuq il-programm S41 fuq 1-3 filgħaxija, il-Viċi Chairperson tal-Embryo Protection Authority Simon Attart innutat kif kien hemm iktar minn 340 koppja li applikaw u li bħalissa hemm 30 koppja għaddejjin mill-proċess tal-IVF. Ovvjament kien hemm ħafna preparamenti biex jiġu l-laboratorju in place, it-teatru in place, tinħareġ il-liċenzja, ġifieri kien proċess twil sakemm wasalna hawnhekk. Is-Segretarju Parlamentari Chris Fern innota li meta nbena Mater Dei taħt amministrazzjoni preċedenti kien hemm diġà apparat għall-IVF. Apparat li però qatt ma ntuża u kellu jinbidel għax spiċċa antikwat. U dawk il-familji, ġifir daw l-xieren ta' familji mijiet eventualment ta' koppji li sissa kellhom problemi biex ikollhom tfal, ħantuhom l-opportunità biex ikun jistgħu jibnu familja u jkunu jistgħu jkabru tfal tagħhom fil-Komunità Maltija. Fl-istess programm, is-Segretarju Parlamentari innota t-titjib fit-testijiet tan-nervituri magħrufa bħala EMG. L-EMG kien hemm waiting list meta tlajna fil-Gvern ta' sena. Illum dik il-waiting list niżilniha għal 3 xhur. Il-waiting list tal-EMG niżilniha minn sena għal 3 xhur grazzi għall ħidma tal-istaff tagħna, grazzi għad-dedikazzjoni tat-tobba u l-infermiera u l-paramediċi, grazzi għas-sistemi ġodda li qegħdin indaħlu. Dan jiżdied ma' titjib ieħor bħal tnaqqis fl-istennija fl-operazzjoni tal-katarretti, l-MRI, l-angiogram u l-bone density, inqas mediċini out of stock u żviluppi biex jiżdied in-numru ta' sodod fl-Isptar Mater Dei. Imma beda xogħol f'sit alternattiv biex sal-aħħar din is-sena ħajkonna 70 sodda ġdida. U mbagħad sena oħra jkollna 100 sodda oħra. Ma daw hemm il-113 sodda, 113 sodda oħra tal-onkoloġija li jfisser f'temp ta' sentej ħajkollna kważi 300 sodda ġdida ġew Mater Dei biex inkunu nistgħu nibdew nindirizzaw il-problema li ħallu warahom il-gvernijiet nazzjonalisti.